Huwa ċari li l-Ministri ta' Roberta Bela m'għamlux dikjarazzjonijiet tal-assi għas-sena 2024 kif kien isir qabel, għamlu biss id-dikjarazzjonijiet tal-assi li ssir minn kull deputat parlamentari u li hija inqas dettaljata. U l-Kummissarju tal-Standards qed jifhem ukoll li l-Ministri sibqgħu jagħmlu din id-dikjarazzjoni biss fil-futur u d-dikjarazzjoni tal-Ministri ġiet eliminata. Kien għalhekk il-Kummissarju Joseph Azzopardi kiteb lill-Prim Ministru fis-6 ta' Jannar li għadda biex jesprimi it-tħassib tiegħu dwar dawn l-iżviluppi. U qal li effettivament il-Ministri mhux se jibqgħu jiddikjaraw id-dħul tagħhom u lanqas investimenti finanzjarji u kontijiet bankarji miżmumin mill-konjuġi tagħhom. Din l-informazzjoni kienet tintalab fil-formola tal-Ministri iżda mhux f'dik tad-deputati u bekk it-trasparenza fit-tmexxija pubblika ħadet daqqa lura u dan jibgħat messaġġ negattiv ferm. Il-Kummissarju qal li trasparenza ħadet daqqa lura anke għaliex id-dikjarazzjoni tal-assi tad-deputati ma jiġux ippubblikati, jiġifieri d-dikjarazzjonijiet li jsiru mill-Ministri mhux se jibqgħu aċċessibbli għall-pubbliku. Il-Kummissarju osserva li sena ilu l-Prim Ministru kien ippropona li d-dikjarazzjonijiet tad-deputati jibdew jiġu pubblikati f'perjodu ta' żmien li għandu jiġi stipulat mill-liġi. Iżda fittra mibgħuta f'Diċembru li għadda, is-Segretarju tal-Cabinet m'għamel l-ebda referenza għal din il-proposta. Il-Kummissarju osserva wkoll li skont il-kodiċi ta' etika għall-Ministri, kull Ministru għandu jagħti rendikont annwali tal-assi tiegħu lis-Segretarju tal-Cabinet fuq il-formola relattiva. L-eliminazzjoni ta' din il-formola jfisser li kull Ministru qed jonqos mill-obbligi tiegħu skont il-kodiċi anke jekk ma tistax tittieħed azzjoni dwar dan peress li l-Kummissarju tal-Standards m'għandux is-seta' li jinvestiga deċiżjonijiet tal-Cabinet. Il-Prim Ministru min-naħa tiegħu ilu xhur sħaħ jgħid li l-assi ġew preżentati u mbarka fuq kampanja biex jiskredita lill-ġurnalisti li għamlu dawn id-domandi, iżda issa ħarġet il-verità bil-Kummissarju tal-Standards spiċċa igiddeb l-istqarrijiet pubbliċi li ilhom isiru minn Roberta Bela.